Inselmilkom nistedinkom għad-disajn riflessjoni tlet minuti mal-patri. Tejt il-kelma ta' ġesu fil-Vangelu ta' dan l-20 matul is-sena għanna nieħduh bis-serjetà. Ġesu jitkellem minn nar li ġiqijet fuq l-art, jitkellem minn mammudija li bija kellu jitammet u xewqa kbira li dan iseħħ, u Ġesu jitkellem ukoll mill-firda illi kalla s-sax minħabba it-twemmin Kemm Kemmi għawija l-kelma ta' ġesu. Nar ġejt in fuq l artu u kemm nixtieq li dan in-nar tiġa qabad. Xinu dan in-nar? Fl-isflont tal-kelma talla, in-nar huwa l-Ispirtu Santu. Dak in-nar li kellu jinżal un mbagħad nafu fuq l-Apostli, nar il-Pentekoste, miġburin ma' Marija fiċ-ċenaklu. Mli, u għannar tal-imħabba, u għannar tal-qawwa, u għannar tal-ħedġa, u għannar tal-entużjażmu illi bih ġesu kien diġà mimli u ġesu juri x-xewqa tiegħu illi dan in-nar il jaqbad ma' kull imkien fl-erba' titruf tal-art. Fil-verità u għannar ta tal-imħabba, in-nar tas-saltna ta' Kristu il-nar li kellu jkun il-frott tal-mamudija li bija ġesu kellu jitammet. Ovvjament għawnek ġesu mux għet jgħamil riferiment tal-mamudija tijow u l-konsagrazzjoni tijow fi fil spirtu Santu fi Mara ġordan fil-bidu tal-Ministeru Publiku tijow. Ma ġesu għet jitkellem il-mamudija tal-passjoni tijow. Mil-mamudija li bija u kellu jinata bimħabba kompletament għalina il-bnedmin biex li spirtu ta' mħabba li kellu joħroġ minn ġembu miftuħ jimla l-lub ta' daw kolla illi jemnu fiħ. U għal-nar li ġesu iħedġeċ fina, innar ta' imħabba mħabba biex bħalu fit-ċirkustanzi ta' ħajjitna nitalmu inħobbu bla kondizjoni. Nitalmu il-mahfra f'kull ċirkustanza. Nitalmu il-salib tal umiltà il-li -ta, il twassal biex t'addes l-inna u l-ħattijħor. Imma ħna nafu il-li meta ħna nejxu bl-spirtu ta' ġesu, meta ħna niprovaw nejxu bl-spirtu ta' mħabba, da mux dejjem u għacċettat min l-spiritu ta' d-dinja, min min jiex fl-spiritu ta' d-dinja. U għalek dan il-nar ta' mħabba li jahna nitolbu li jitkebbez dejjem fina, mux l ewwel darba li ħajġib il-firda. Il-firda fost l-ezistana, il-firda mal bnedmin il-li dan il-nar ta' mħabba s-fortunatament jirrifjutawħ jina nemmen fil-kelma ta' Ġesu u fil-nar ta' mħabba li ħedġġ fina. Nsalmilkom u l-mulej jatikom is-slim.